Kulħadd għandu jaħdem lejlu nar biex noħorġu mill-grey list. L-ewwel pass għandu jkun li l-Ministru tal-Ġustizzja jitneħħa mill-kariga, iżda Robert Abela u Angelo Farrugia jippreferu jgawdu s-sajf milli jiddiskutu l-mozzjoni ta' sfiduċja tal-Partit Nazzjonalista. Kien dan il-messaġġ ta' Team Start li nġabru barra l-bini tal-Parlament biex waslu l-appell tagħhom lill-Gvern ta' Robert Abela. Team Start faħkru kif il-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech qed jaħdmu bla waqfien biex pajjiżna jerġa' jikseb ir-reputazzjoni tajba li kellu fost l-oħrajn bil-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Edward Zammit Lewis wara li kienet żvelata relazzjoni mill-qrib ma' Jorgen Fenech meta diġà kien magħruf li hu sit il-kumpanija 17 Black li kellha tgħaddi 5,000 euro kull jum lill-Konrad Mizzi u Kit Schembri. Iż-żgħażagħ mill-fera Team Start tal-Partit Nazzjonalista qalu li Robert Abela u l-Speaker tal-Parlament iridu joħduha bil-kalma qed jgħidu li mhux urġenti u ridu jieħdu vaganza minn xogħolhom. Waqt li huma qegħdin fuq vaganza, aħna qegħdin fuq il-lista l-griża. Minflok jaraw li jerfgħu r-responsabilta qegħdin vaganza u għalhekk aħna rmajna d-dekċers imma ma naħsibx li se jiġu għall-vaganza hawn, qalu Team Start fil-messaġġ tagħhom. Manet News tikkummenta l-President ta' Team Start Yves Borgbonello. Pala żgħażagħ nistennew li dawk li huma fil-poter qed jaħdmu bil-sinhom barra lejlu nar mhux qegħdin fl-Italja jixxallgħu fuq jott li jiswa l-miljuni. Pala żgħażagħ nistennew li dawk fil-poter qed jaħdmu bil-sinhom barra 24 siegħa fil-ġurnata, 7 tiegħim fil-ġimgħa biex noħorġu mill-grey list u jimplementaw ir-rekkomandazzjonijiet kollha tal-inkjesta pubblikata Daphne Caruana Galizia. Minflok għatlu ġurnalista għal Power Station li lanqas biss jaħdem f'tisħana kollha. Intant, Team Start spiegaw kif il-grey list tal-FATF qed jaffettwa l-futur tal-istudenti u għall-inġustizzja tal-Ministri tal-Labor qed iħallsu l-istudenti u ż-żgħażagħ. Huma qalu li bħala żgħażagħ ma jistgħux jieħdu vaganza minn dan il-fatt u aħna ma nistgħux nistennew biex nitneħħew minn din il-grey list.